Il-puplesija tista' tolqtok għall-arrieda. Għandek kemm għandek żmien. Aparti minn hekk, il-puplesija hija l-aktar kondizzjoni li tikkawża diżabilità u anke f'ħafna istanzi tista' twassal għal fatalità. Fid-dawl ta' dan tnedit kampanja ta' monitoraġġ kontra l-puplesija bl-isem ta' Say No to Stroke. Din il-kampanja li se tkun qed tissokta bejn is-16 u 17 ta' Settembru fid-dar residenzjali Imperial f'Taslima u Nursing Home Golden Care fin-Naxxar se tkun qed tipprovdi numru ta' testijiet b'xejn li jinkludu tal-pressjoni Body Mass Index, ir-ritmu tal-qalb u t-sokkor fid-demm. Din il-kampanja ta' monitoraġġ hija miftuħa għal daw kollha li għandhom 65 sena jew aktar. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela ingħataw numru ta' ċifri li jikkonfermaw kemm serja il-kondizzjoni tal-puplesija. Fil-fatt intqal kif wieħed minn kull 4 persuni fix-xahar li tihom puplesija jitilfu ħajjithom. Il-Ministru Joe Etienne Abela għal Mawa News li pazjenti li jinstabulhom riżultati regolari tul din il-kampanja ta' monitoraġġ ser jiġu avżati sabiex jikkonsultaw professjonisti fil-qasam tas-saħħa sabiex isirilhom aktar it-testjar. F'Malta b'ewwed ieħor 350 persuna isofru minn din il-kundizzjoni kull sena. Ovvjament, iktar ma tavvanza l-età, iktar jiżdied dan ir-riskju. Aħna għażilna diversi risk factors li nafu li jżidu r-riskju tal-puplesija u qed noffru servizz b'xejn biex individwi li għandhom iktar minn 65 sena jingħaqdu magħna, nagħmluhom dawn it-testijiet sempliċi kull ma ħandumu 2 minuti u jekk insibu xi problemi abnormalities aħna mbagħad ħanirreferuhom lil speċjalisti apposta. One News tkellem ukoll ma' pazjent waqt li kien qed jagħmel dawn it-testijiet. Emanuel Deżira tenna l-ferħ tiegħu li għandu l-opportunità li jiċċekkja s-saħħa tiegħu kultant żmien. Qal ukoll li għavolja huwa b'saħħtu huwa importanti li dejjem tittestja ruħek. Jiena nieħu pjaċir ħafna b'dal affarijiet għalkemm jiena nħossni tajjeb, però xorta jista' jkun hemm xi ħaġa moħbija u hekk nieħu pjaċir. U dejjem sodisfatt għax nirringrazzja l-ħanin Alla dejjem kien fil-pożittiv.